Il-Malta Police Union qed titlob għar-riżenja tal-Avukat Ġenerali Victoria Buttigieg wara li din ma proteġietx lil membri tal-korp u minflok għażlet li twaqqa l-akkużi ta' attentat ta' qtil fil-konfront ta' min spara lejn il-pulizija li kienu l-vittmi fl-attentat ta' serqa fuq iċ-ċentru ewlieni tal-HSBC f'Ħalqormi 12-il sena ilu. L-Union qalet dan fi stqarrija fejn anke esprimiet id-diżappunt tagħha għal mod kif Buttigieg lanqas ma sabet ħin twieġeb il-protest ġudizzjarju li l-MPU resqet fl-14 ta' Jannar li għadda dwar il-ftehim sigriet li l-Avukat Ġenerali għamlet ma' Derin De Bono magħruf bħala it-Topo fejn il-Union esprimiet it-tħassib tagħha. Aktar minn hekk it-Topo kien irrifjuta li jsemmi l-ismijiet ta' dawk kompliċi miegħu f'dan il-każ tal-attentata ta' hold-up serqa li indipendentament mill-volontà ta' dawk kollha involuti ma kienitx irnexxiet. Fi stqarrija oħra l-MPU kienet qalet li tinsab urtata għal kif l-Avukat Ġenerali qabdet u ftemet ma' De Bono dwar il-pjena li kellha tingħata parti mill-ftehim ikun li akkuża ta' attentat ta' qtil fil-konfront ta' żewġ pulizija niżlet għal attentat ta' feriti gravi. Dan il-ftehim komplet il-Union kien pass ieħor li qed jikkawża demotivazzjoni kbira fost il-membri tal-korp għax qalet li ma juri l-ebda rispett għax-xogħol importanti u perikolus li jagħmlu l-pulizija ta' kuljum u għalhekk kienet tenniet l-MPU li l-ġustizzja mhux biss trid issir iżda wkoll trid tidher li qed issir. Madankollu f'dan il-każ is-sistema tal-ġustizzja kif tħadmet mill-Avukat Ġenerali fallit bil-kbir.